Charlon Borch ta' 17-il sena tilef ħajtu wara li waqaf ispira flimkien ma' missieru qrib il-Kamra tan-Nar ta' San George f'Għall-Qormi. L-inċident seħħ l-ħabta tal-5:45 tal-ħamis flaxija. Għal xi raġuni żagħżugħ u missieru żelqu fl-ispira. One News huwa infurmat li żagħżugħ u missieru ingħataw l-ewwel għajnuna minn membri tal-Għaqda tan-Nar tal-Kamra ta' San George li rnexxielhom itellgħuhom mill-ispira. Sorsi qalu li meta ttellgħu mill-ispira il-ġuvni u missieru kienu mweġġajn b'mod gravi ħafna u li aktarx kienu wkoll belgħu xi gassijiet meta waqgħu. Fuq il-post intbagħtet ambulanza li ħadet lir-raġel u lill-ibnu l-isptar Mater Dei, fejn sfortunatament Charlon Borch tilef ħajtu. Iż-żagħżugħ kien se jagħlaq 18-il sena fl-10 ta' Ottubru. Missieru George Borch ta' 46 sena ġie ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt. Il-pulizija marru fuq il-post biex jinvestigaw dan il-każ fejn qraba tal-vittmi ta' Il-Ministru Ostingat jgħid li m'għandux jieħel huwa għaliex tal-linja tiġi tard jew għaliex il-customer care tal-Arriva mhux jaħdem sew. Ostingat għal dan b'reazzjoni għal konfrontazzjoni li kellu l-erba' li għadda ma' studenta universitarja dwar in-nuqqasijiet fit-trasport pubbliku. Il-ħamis filgħodu din l-istudenta waqt li min-naħa tagħha talbet apoloġija għal xi kliem mhux xieraq li setet użat, talbet lill-Ministru Ostingat jagħmel huwa wkoll apoloġija lil dawk kollha li qed jgħaddu minn tbatijiet kbar minħabba nuqqasijiet fis-servizz ta' trasport pubbliku. It-tibdil fir-rotot tal-karozzi tal-linja ikomplu jħallu effett negattiv fuq il-passiġġiera. Il-ħamis filgħodu numru ta' persuni rrakkontaw l-esperjenza qarsa tagħhom ma' dan l-istazzjon. Ħaddiema li tkellmet ma' One News qalet li minn meta beda s-servizz il-ġdid qed qatta minn tal-inqas satejn fuq l-istage tistenna. Kien għalhekk li flimkien ma' sħaba bdiet tikri minivan li flimkien ma' xiri tal-biljett tal-Arriva l-ispejjeż marbuta ma' trasport fix-xahar telgħu għal 50 euro. Għadna grupp minna tas-South li qed nikru minivan filgħodu. U kemm tiġik? Il-minivan qed jiġina xi 20 euros u mbagħad ikolli nħallas il-weekly ticket ta' l-Arriva x'filgħaxija ma nistax ninqeda bil-minivan. Allura kont qed tiġini 50 euros fix-xahar by and large. L-istess esperjenza għadda minna student tal-Junior College li minkejja li kien fuq l-istage fis-6:30 ta' filgħodu wasal l-iskola fid-9. Ara, it-tifel telaq fis-6:30 mid-dar, anzi fis-6:30 kien fuq l-istage. Ġiet tal-linja ġiet fit-8:15 u wasal l-iskola fid-9. Intant il-Partit Laburista nieda kampanja relatata ma' trasport pubbliku. Fiha l-Partit Laburista jitlob lil pubbliku biex jagħti l-opinjoni tiegħu dwar ir-rotot minn u lejn il-lokalitajiet li fihom joqogħdu. Il-pubbliku jista' jagħmel dan billi jibgħat email fuq trasportpubbliku@partitlaburista.org jew inkella jikkummenta fuq paġna li ġiet ikkreata apposta fuq Facebook. Esperti fil-kamp mediku u r-rappreżentanti tal-infermiera u l-qwiebel qed jgħidu li l-problema tan-nuqqas ta' sodod u n-nuqqas ta' spazju fl-isptar Mater Dei hija dovuta minħabba n-nuqqas ta' pjanar. It-tnejn il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar qal li kull pazjent li jidħol l-isptar Mater Dei qed jingħata sodda. Madankollu n-nies li qed immorru l-isptar qed jistqarru mod ieħor. Pazjenti jinżammu fil-kuraturi, oħrajn fuq l-stretchers, fil-waqt li oħrajn qed ikollhom jistennew sigħat sħaħ biex jieħdu sodda, dawk li qed imorru l-isptar qed jgħidu li l-esperjenza tagħhom hemmhekk hija l-kollox differenti minn dak li qed jgħid Joe Cassar. Fis-sigħat li għaddew is-sitwazzjoni tan-nuqqas ta' sodod u n-nuqqas ta' spazju fl-isptar Mater Dei infirxet anke fis-swali sensittivi bħalma hija s-sala tal-maternità. Sorsi qrib l-isptar qalu lil One News li l-ħamis fit-8:30 ta' filgħodu 3 ommijiet kellhom iweldu fejn xulxin u fl-istess kamra u dan minħabba n-nuqqas ta' spazju u n-nuqqas ta' kmamar meta ġie biex jiġi ppjanat il-Mater Dei. F'mumenti partikolari fis-sala tal-maternità kien hemm ma' 13 l-om tistenna biex twellet u dan meta kmamar tal-ħlas hemm 9 biss. F'Għawdex 31% biss tan-negozjanti qed jirrappurtaw bi profitt. Fi stħarriġ li għamlet il-Kamra tal-Kummerċ Awċija fost il-bejjija dawk li operaw il-manifattura, ir-restoranti u l-lukandi sabet li fl-ewwel 3 xhur tas-sena dawn irreġistraw tnaqqis fin-negozju tagħhom meta kumparat mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. In-negozjanti li ħadu sem qalu li anqas nies qed iżuru l-gżira u flimkien mal-kontijiet u piżijiet oħra qed ikomplu jagħmlu s-sitwazzjoni ekonomika f'Għawdex waħda diffiċli ħafna.